ċimakom isisti u bil-wifqa nitolbu għal darbohra id-don tal-Ispiritu Santu li jatina l-qawwa tiegħu fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Nitolbu fl-imkien bil-qalb u bil-fidi. Ħalli ta' kollox ejja u Spiritu żur lir-ruħna bil-grazzja tiegħek fawwar il-qlub maħluqa minnek. Int difensur u faraġġ id-don ta' Alla loli. Għajn ħajja nar imħabba u qawwa tar-ruħ tagħna. Intur il-qawwa ta' Alla bis-seba' doni tiegħek. Int mill-Missier imwiet biex tagħti l-kliem lil fomna. Mexxina fid-dawl tiegħek bimħabtek imla l-qalbna, bil-qawwa tiegħek wettaq il-ġisem dajjef tagħna. Biet minn fostna l-għadu fis-sliem għal dejjem żommna. Jekk int qudiemna timxi neħilsu minn kull deni. Kun fina u bid-don tiegħek narfu l-Missier u l-Iben u nemnu b'fidi sħiħa li jint l-Ispiritu tagħhom. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. San Giuseppe u San Franġisk, nilqakom sistija għal dan ir-rebajjum tal-eżerċizzi għal-miżżewġin f'din il-parroċċja ta' Kerċem. Insellem anke għal dawk li qed isegwuna fuq Facebook u bil-mezzi ta' teknoloġija moderna huma fejn huma kemm minn Malta kif ukoll minn barra minn Malta. Għax kienna diversi mill-Kanada u mill-Awstralja li rċivejt messaġġi minn għandhom li qegħdin isegwu. Insellmulkom ma nafx kienu delħin imma meta qed tarawna enjoyit. Ħankomplu l-mixja tagħna eżistijej. Ħanerġu naqraw il-Vanġelu ta' Bartilmew, naħseb dan minn widnejkom se joħroġ. Però dejjem hemm xtieħu, dejjem hemm biċċ oħra xiridu nieħdu minn dell-esperjenza ta' Bartilmew f'Ġeriko u nqabluha dejjem b'xi mod mal-mixja tagħna wkoll. Ħanerġu nisimgħu il-kelma. Waslu Ġeriko. U ħireġ minn Ġeriko flimkien mad-dixxipli tiegħu u ma' kotra kbira ta' nies kien hemm wieħed tal-lab ama jismu Bartilmew bin Timew bil-qiegħda mal-ġenb ta' triq. Dan meta sema li kien Ġesu ta' Nażaret qabad jgħajjat u jgħid: Ġesu bin David ikollok nina minni. Kien hemm ħafna li bdew jgħidu miegħu biex jiskot imma hu aktar beda jgħajjat: bin David ikollok nina minni. Ġesu waqaf u qal: sejħulu. Huma sejħu lill-ama u qalulu: għamel il-qalb, qiegħed isejjaħlek. Dak tajjar il-mantar minn fuqu, qabeż fuq riġlejh u mar f'riġlejn Ġesu. U Ġesu kelmu qallu: xi tridni nagħmillek? Li nerġa' nara Rabbuni. Wieġbu l-ama: mur qallu Ġesu, il-fidi tiegħek fejqitek. U minnu fih reġa' beda jara u baqa' mixi warajh fit-triq. Tlaqna eżistijaj rajna s-sitwazzjoni tagħna f'Ġeriko xi tfisser għalina aħna kif nistgħu nkunu Bartilmew anke fil-ħajja miż-żewġa tagħna, omja tlifna xi dawl, nixtiequ nerġgħu kien x'kien li nixtiequ mal-ġenb ta' triq tal-laba dik kienet l-ewwel ġurnata. It-tieni ġurnata imbagħad rajna ftit bil-mod il-mod il-realtà illi Bartilmew isejjaħ il-Ġesu biex jidħol fil-ħajja tiegħu. U rajna meta Ġesu ħajidħol fil-ħajja miż-żewġa se jidħol bi pjan għalina. U mbagħad rajna dil-connection bejn Bartilmew u Ġesu toħroġ fit-talb li huwa jagħmel SSTA. Illum ħanaraw aspett ieħor. Ġesu l-Bartilmew jgħidu l-fidi tiegħek fejqitek. U l-fidi hawnhekk toħroġ fi tliet aspetti. L-ewwel aspett huwa l-fatt li fetaħ qalbu għal Kristu. It-tieni aspett dil-fidi urija fit-talb. It-tielet aspett li ħanieħdu llum din il-fidi Bartilmew ma jurix biss fit-talb, imma jurija fl-attitudni tiegħu.
Jekk għadtu attenti meta Ġesu sejjaħlu mela talab u Ġesu sejjaħlu. Kien għadu ma fiex billi talab, vera? Hello? Billi talab kien għadu ma fiex. X'għamel meta Ġesu sejjaħlu wara talab? Tajjar il-mantar minn fuqu, qabes fuq riġlejh u mar ħdejn Ġesu. Tajjar, qabes u mar. Wara li għamel daw l-azzjonijiet li Bartilmew jirċiev il-fejqan, sakemm qatt jitlob ċiċċi poġġi bil-qiegħda bravu fil-Knisja, jitlob hemm jew fejn kien mal-ġemp ta' triq, ma fiex. It-talb fetaħ qalbu għal Kristu, però bit-talb biss ma kienx biżejjed. Bartilmew biex jirċievi dan il-fejqan kellu bżonn to step out in faith, kellu bżonn jagħmel azzjonijiet ta' fidi. Għaliex il-fidi eżistijaj mhijiex talb biss, il-fidi hija azzjoni. Fil-fatt il-fidi tikber mhux biss kemm nitolbu, imma il-fidi hija bħal muskolu. Il-muskolu ktar ma tħaddmu ktar jikber, araw għalfejn imorru l-ġim. Għax iktar ma tħaddem il-muscles iktar jikbru. Ma jikbrux għax toqgħod tħares lejhom u toqgħod tħares lej il-mera u tħoss selfies tara għandek xi six pack jew le, qed tagħmel eżerċizzju qalbi bġietla. Il-fidi hija exercise. U xi drabi aħna nitolbu nagħmlu l-ewwel tnejn niftħu qalbna l-Kristu. Nitolbu imma il-fidi qed toħroġ f'azzjoni fil-ħajja tagħna biex il-miraklu jseħħ, biex nerġa' nakwista din l-imħabba fiż-żwieġ, dak kollu li għedna biex ma noqgħodx nirrepeti. Niftaħ qalbi għal Ġesu, nitlob illum ħanaraw it-tielet waħda. L-attitudni, l-azzjonijiet tiegħi. U nixtieq abbażi tal-kelma talla, il-bereħ ħeġġixkom ħafna fuq il-kelma talla biex nibnu ħajjitna fuqha. Nixtieq nieħu aspetti differenti mill-Bibja, mill-kelma talla, li lilna jagħtuna frame of mind. Frame of mind. Iġifieri kif tħares lejn l-affarijiet, kif tirraġuna, mhux speċjali fi żminijiet jibsa fil-ħajja miż-żewġa. Biex nerġu nakkwistaw il-fidi, l-imħabba, l-intimità, dan kollu. Meta għaddej minn żmien jibes fil-ħajja tagħna, bħal Bartilmew li għaddej minn żmien jibes. Mhux biżżejjed nerġa' ngħid niftu qalbna l-Ġesu, mhux biżżejjed li nitolbu, imma l-fidi trid bidlilna l-mod kif naħsbu, nirraġunaw, inħarsu u naġġixxu lejn l-affarijiet. Ħa nieħu ftit frażijiet li ġieli nisma' nies jgħiduli eżistijaj. It-tort tiegħu jien kif jien ma kontx hekk u ġabni hekk. Għadx ikolkom feeling xi darbek, mu speċjalment għaddi żmien fi żmien ta' nkwiet, jiena ma kontx hekk u bidilni, ibidlitni għal-ħażin, meta ngħidu għaddi mhux għat-tajjeb ħafna drabi. Però żisti aħna rridu nirrealizzaw illi l-fidi tagħna nisranija turina li aħna nistgħu niġu effettwati imma mhux kundizzjonati. Ħadd ieħor il-mara, r-raġel, it-tfal fuq ix-xogħol jistgħu jeffettwawni imma mhux jikkundizzjonawni. Għaliex? Għaliex il-bniedem tal-fidi, il-bniedem qed nibnu ħaġa fuq oħra. Il-bniedem li jitlob kif rajna l-bieraħ abbażi fuq il-kelma talla, jekk tagħmel il-maltemp ħajinżel fuqi. Il-coronavirus għax niġu l-Knisja ma jfissirx li qatt ma ħataqbadna, jekk tagħmel ix-xita mhux ħadd inżel kull imkien barra fuq il-Knisja ta' Kerċem, kull imkien ħadd inżel, tajjeb. Ġesu jgħidilnek tisimgħu kemm tagħmluha l-maltemp ħajġi fuq kulħadd. Id-differenza li ma titkisrux. Uħud minn għandhom idea maġika, jiena jekk nitlob suppost ma jiġri xejn, minn fejn ġib tedi qalbi. It-talb tik il-qawwa biex tgħaddi milli għandek tgħaddi, mhux dejjem biex ma jiġrilek xejn fil-ħajja. U l-istess ħaġa l-bniedem tal-fidi jiġrilu affarijiet fi żwieġ, però ma jfissirx li inti kundizzjonat minn ġewwa. Inti ma timxix b'dak li jiġri, imma b'dak li temmen, b'dak li int minn ġewwa eżistijaj. Ismaw San Pietru darba xidinna. La troddux deni b'deni jew tajjir b'tajjir. Imma l-kontrarju wieġbu bil-barka tagħkom, għax għal dan intom kontum sejħa. Biex tkunu weriti tal-barka talla, jekk min jgħajrek tajru lura, anka f'xi ġlieda li konna d-dar eżistijaj, jekk tagħmel bħala ssir bħala. Jekk tagħmel bħal raġel issir bħalu. Jekk ikellmek ħażin u jkellmek ħażin, jekk jibgħatek tixxejjer tibgħat tixxejjer. Li tikkritika lilu kritika lilek, għax jekk tagħmel bħalu ssir bħalu. Ma jistax tħallih jikkondizzjonak, inti tgħix minn ġewwa. Minn ġewwa. Mhux minn dak li qed jiġri.
il-fidi vera falla tejna ngħixu mill-ħajja ngħidula interjuri, mhux miċ-ċirkostanzi, mhux minn dak li qed jiġri madwari, imma minn dak li hemm profond ġewwa fija. Eżistijaj. Hawnhekk qed niġu għall-maturità tal-fidi. Jien minn ġewwa mhux minn dak li jiġri fiċ-ċirkostanzi fil-ħajja tiegħi. It-tieni ħaġa li ġieli tisma' nies li jgħidu żminijiet ibsa, ma jitbiddel qatt. Dik ma titbiddel qatt. Dak ma ħajjina nafu fader, għax jien ngħix miegħu mhux int, ma jitbiddel qatt. Però meta nibdew nirraġunaw hekk, għax xi drabi l-esperjenza tal-ħajja ġenna nirraġunaw hekk. Aħna li nemmnu tfalla. Nirraġunaw hekk għax tajna qalbna, jew għaliex verament nemmnu li n-nies ma jitbidlux. Għadek miftuħa l-possibilità li martek u żewġek jitbidlu. Għaliex fil-Bibja nsibu diversi nies li tbidlu meta ltaqa' magħhom Ġesu. Diversi jeżistijaj. Nafu bistejjer ta' nies li bidlu ħajjithom. Jiena naf nies li l-ħabs iltaqgħu ma' Kristu konvertew. Il-problema tagħna xi drabi hija li meta naqtaw qalbna li xi ħadd jista' jitbiddel, ma nemmnux li jista' jitbiddel. Jekk jitbiddel ma nemmnux laqas intuh ċans. Tant xi drabi li anke fil-ħajja miż-żewġa ma nagħtux ċans il xulxin għall-bidla, li kif tqum ġlieda nibda naqlalek il-ħama kollu. Jekk jista' jkun tal-buż nannek nafu kol naqlawla. Eżistijaj. Jiġifieri donna waħinna hemm nibqa' ngħidlek b'tant snin. Waħħaltek hemm. ċerti nies ngħidu li rriduhom jitbidlu, kif jibdew jitbidlu mbagħad nibdew aħna stess nurruhom il-passat tagħhom biex naqtawlhom qalbhom. Bħat sekzik li konna fil-Knisja. Xi ħadd li ilu ma jiġi l-Knisja tara n-nies jitkellmu fuqu. Xi ħadd li forsi qed sitwazzjoni mhijiex eżattament skont il-qalb ta' Alla, tal-im ta' Knisja fi żwieġ u l-familja u fettilhom jiġu flimkien, arajna mpaxxu fuqhom. Ara dik taf minn ipoġġuta taf minn ġie. Arana. Min jipprova jagħmel daqsxejn pass arana nseksku fuqu. Nemmni u ma nemmnux fil-bidla. Nemmni u ma nemmnux nagħtu ċans il-bniedem jitbiddel. Mhux fl-ajru. Kif inġibu ruħna fil-prattika. Eżistijaj. Nemmni u ma nemmnux li min jiltaqa' ma' Ġesu jitbiddel. Dan bħal xemx eżistijaj. Meta tmur tixxemmex, meta toqgħodx tgħidilha ħaj ħudni, toqgħod hemmhekk bikwietek, jekk tkun bħali tiswiet, jekk tkun bajta tiħmar. Eżistijaj. Imma xemx ma tagħmel xejn biex tieħdok, jekk tesponi ruħek għaliha, tieħdok. Il-Knisja jekk tkun eżistijaj. Aħna li nemmnu hekk irridu nkunu li nemmnu li min jesponu ruħu għal Alla m'hemmx għalfejn jitbiddel l-ewwel tiltaqa' ma' Ġesu biex titbiddel, mhux titbiddel biex tiltaqa' ma' Kristu, xi drabi l-bnija bil-maqlub. U allura anke nagħtu ċans il xulxin li verament jew tlifna t-tama l-esperjenza aħna biex ngħixu bl-esperjenza u bil-fidi. Ngħixu għaliex dejjem hekk rajt, dejjem hekk ġara, il-fidi tik possibilità li l-esperjenza ma turikx. Il-fidi dik possibilità li tista' tara bidliet f'martek żewġek u wliedek li l-esperjenza u kulħadd jista' jagħta' qalbu minnek u minnhom. Għandna qaddisin li għax hemmnu żgur tafu Santa Monika damet 30 sena titlob għal Sant Awustin biex jikkonverti. U konverta. Murġiba qatet qalba dillhom marax qaddistatna llum il-ġurnata. U dan kien saċerdot, isqof, patri, kellu tarbija barra miż-żwieġ. Ġifieri kien jiġri ma' skos nisa qabel ma konverta, kulħadd kien qatt qalbu minnu, kellu tifel ukoll anke bħala isqof. Kellu tifel qabel, x'di jagħmel biex jibgħatu lem. Ġifieri u għadlek konvertih l-bniedem eżisti. Nafu tant persuni fl-istorja tal-Knisja li konvertew. Imma aħna forsi qtajna qalbna. Ma nemminx, mentri l-kelma t'Alla, meta nibdew nitolbu bil-Bibja nisimgħu daw il-vrus. San Pawl, Filippin, chapter 1 verse 6. Jiena żgur minn dan, żgur ta' jgħid Pawlu, li dak li beda dill-opra tajba fikom iwassal għat-tmiem. Alla li beda opra tajba fina meta ħalaqna, meta tammidna, jibqa' jaħdem u jiġri warajna. Xi drabi aħna eżistijaj naqtaw qalbna wisq mill-possibilità li żwieġ tiegħi jista' jkun differenti, li aħna nistgħu nitbidlu, li raġel jista' jitbiddel, li l-mara tista' titbiddel, li t-tfal jistgħu jitbidlu. Min ma jemminx li n-nies jistgħu jitbidlu, mhux nisrani. Biex ta' mhux jitqarben kemm irid kemm jogħġbu qalbi. Ma x'għadek, ma fimt xejn.
Fil-fatt ħafna Maltin mhumiex insara għal xilqgħu Malti jgħid min jitweled tont. Mhux hekk, ġifieri ma nbidlux. Fid-DNA tagħna ma nemnux aħna, mhux billi ngħidu. Ħafna reliġjożità tiġri ma' saqajn. Ma tant nemminu għadi li n-nies ma jitbidlux li għamilni qawl fil-mentalità tagħna, hija anti-evanġelika, hija kontra l-fidi tagħna. X'taħsbu? Jiena assisti kieku ma nemminx li bindem jitbiddel, ngħidha minn qalb. X'immur nagħmel ħabs? Jiena waħda mill-iktar ħaġa li nies iweġġawn li jgħidu li għal xejn tmur faderem, x'tmur taħli l-ħin tagħmel, sibna qalili, anke fil-knisja ta' sibna qalili. Ma kif jista' jkun? Jekk tħobb, kif tista' tagħta qalbek minn xi ħadd? Jekk tħobb, kif tista' taqta' qalbek min ma nistax nifhem għali? U rajt taħwit u rajt għalfejn għandek taqta' qalbek. Imma meta nara l-Ġesu msalla palina, għalija l-ewwel wieħed. L-ewwel persuna li jien ma rridx naqta' qalbi minnha huwa jien. Jien mmur inqer kull ġimgħa, ħafna drabi inqer l-istess nubit. Alla ħares naqta' qalbi minni. Kemm tinżilli faraġ meta nisma' kull darba il-qasis jgħid li min naħfirlek nubietek, ngħidlu thank you Ġesu for the next one. X'naqtaw qalbna meta nafu li qasek maħbuba? Min jaqta' qalbu jitlef l-imħabba. Min jaqta' qalbu jitlef l-imħabba eżistijaj. U nitilfu kull skop, il-fidi tagħna tispiċċa jekk naqtaw qalbna. Attitudni oħra li ġieli ssib eżistijaj nies jgħidulek m'hemmx tagħmel jew nitlaq jew krepa. Jew nitlaq miżwieġ, jew m'hemmx tagħmel issa, fatta la żorba. M'hemm, nibqa' hemmhekk, kuntentu minix u ma nafxix, m'hemmx tagħmel. X'edin is-sens l-ewwel waħda qed tiħtaq qalb illi min-nies ma jitbidlux. L-oħra qed tiħtaq qalb illi m'hemmx options oħrajn. Jew jirranġa kollox, jew barra. Meta aħna nibdew naraw hekk black or white, abjad u iswed fil-ħajja, nitilfu minn dak li aħna nemmnu bħala nsara eżistijaj. Alla jgħidilna fil-ktieb tal-profeta Eżajja, il-femit tiegħi mhumiex il-femit tagħkom. It-triqat tiegħi mhumiex triqatkom. Alla mhuwiex abjad jew iswed, Ġesu kapaċi jimxi fil-gris eżistijaj. Xi drabi nitilfu s-sens li rridu nagħmlu pass żgħir, nimxu biċċa żgħira. Xi drabi fl-entużjażmu li rrid insalva żwieġ tiegħi minn kull aspett, li rrid insalva l-uliedi bi żgur qatt ma jġrilhom xejn, fuq kull aspett ta' fidi, ta' mħabba, ta' xogħol, ta' skola, ta' kollox. Irridu jew kollox jew xejn. Jew kollox. U mbagħad meta naraw li ma rnexxinniex, pum, imorru l-estrem ieħor, armi l-karti. Ma nafux nimxu pass pass, biċċa biċċa. U li nifirħu li mxejna biċċa żgħira. Imma Ġesu tiegħu ċerti persuni u jiġu l-Knisja tarawna. Illi kif tagħmel pass dejjem jgħidulek kemm fadallek tagħmel u inta laħalek. Jekk għamlet pass waħda dina ifraħ u ċelebra. Jekk it-tifel ma jiġix il-Knisja u qallek x'kien il-Vanġel illum, imissek ġejtu smajtu inta laħalek. Ejdlu x'kien u ifraħ li saqsik. U mhux iridu kollox hekk jew nejja jew maħruqa. Ma nafux xi drabi nimxu pass pass ma' xulxin. Xi drabi anke fir-relazzjoni bejnietna eżistijaj. Issek qatt ma qallek li xarek jixraqlek illum qalilek. Tissuspettax li qallek b'intenzjoni ħażina, ifraħ li qala mbagħad naraw wara. Ma nafux ngħixu pass pass fil-ħajja tagħna. Xi drabi spidjati, jiġifieri xi drabi kieku tista' u mhux kollha, ma ċerti nisa il-mument li ħriġt ilha u wellittu mill-ewwel bejbi ħadd fit tixtaraħ. Ej, li tieħu żmien qalbi, 9 xhur mhux ħejġib xi ħareġ. U importanti hu 9 xhur tiegħu. L-ħajja kej. Anka l-ikel mhux dak li jtektek huwa tajjeb. Jekk taqtfu f'daqqa, l-assajru tajjeb u laqqas tiklu tajjeb. Meta kont nistudja l-bioloġija kien jgħidulna kemm il-daqqa ta' snin tittati għax id-digestion tibda fil-bżieq, fil-ħalq. Kemm il-daqqa tittati, jiena żgur ma nżommhomx għax naħtfu. Imma dak li hu bil-mod huwa tajjeb fil-ħajja. U l-fidi tagħna tissarraf f'paċenzja. Kemm hija virtù tant importanti eżistijaj, mhijiex abjad jew iswed. Il-paċenzja titturik li tittimxi pass pass. L-imħabba hi paċenzjuża jgħidilna San Pawl. Illi mxejna saw, imxejna sawn.
Alla ma jsibniex fejn jridna, imma fejn aħna. Aħna fejn intaqgħu ma' xulxin? Fejn nixtieqek jew fejn int? Il-min jemmen u jaqra l-kelma tal-Alla jibda jinduna Alla kif jaħdem mal-bniedem. Xi drabi anke l-Alla minn nieħ tal imot illi jew ġewwa jew barra, jew abjad jew iswed. Intrimmula jimxi pat tiftakru l-istorja ta' disċipli ta' Emmaus, dawk it-tnejn li meta qam Ġesu mill-mewt. Biħteħ ta' qalb telqu l-bot minn Ġerusalem, għandkom amment naqraw fl-għid fil-għaxija. Daw x'għamlu dbedu minn Ġerusalem, dbedu mill-Knisja, dbedu mill-komunità. Ġesu tafu x'għamel? Dbiet huwa wkoll. Ma għad Ġerusalem għallhom, "Hi guys, come back!" Le, dbedu huma, dbietu tajba li. Dbietu. Mar sabhom fejn huma, mhux fejn jixtieqhom. U wara li għamel mixja twila magħhom, ġew lura huma mingħajr laqqas darba ma qalilhom biex imorru lura. Intom li għandkom Bibja d-dar qrawha dil-ġimgħa, sa Luqa chapter 24 qiegħda. Qas darba ma qalilhom ejjew lura, laqqas darba ma qatt jeqirdilhom għaliex tlaqtu. Daħal saqsihom għaliex qed titkellmu hekk, x'hemm, x'inhu jiġrilkom, x'inhu da dwejjaq li għandkom. U daħal ikellimhom biċċa biċċa, bil-mod il-mod, għamel mixja griża. U mbagħad ġew lura waħedhom, SSTA. Mela mhux m'hemmx tagħmel jew nitlaq jew nikrepa. Irid nitgħallem nimxi pass pass dik il-fidi tagħna. SSTA. Xi drabi anke aħna bħala Knisja għandna bżonn nitgħallmu dil ħaġa. Xi drabi wkoll aħna nippretendu saċerdoti minn nies jew ġewwa jew barra. Kemm irid titgħallmu nimxu pass pass, u meta timxi pass pass, timxi l-pass tal-ieħor mhux il-pass tiegħek. Għax l-imħabbek titlob li timxi l-pass tal-persuna li tħobb, mhux il-persuna tiegħek, mhux hu jimxi tiegħek, int timxi tiegħu. Għax la tħobb minnek tittiġi, SSTA. Imbagħad hemm min jirraġuna wkoll jgħidlek hemm xi sitwazzjonijiet li fil-ħajja jovja li huma hopeless, tama ta' xejn. U biex tiegħi wieħed minnhom ħin m'hemmx tagħmel issa, hekk kellha tkun l-istorja. Din hija l-climax tara kollu li jedna. Li bit-tama mietet totalment. Ma ħej ma nafux bistejjer ta' nies li fallu ma nafxiex. Tiegħi waħda minn daw hekk kellha tkun, m'hemmx tagħmel. Titkellem mill-list, titkellem da' xejn ħażin, u mbagħad daqshekk, mexxi, life goes on. Imma spiċċat. SSTA xi drabi aħna l-Bibja titkellem minn Abraham u għandha espressjoni tgħid kemm qawwija. It-tama kontra kull tama. Xi drabi n-nisrani jidher iblaħ. Milux intqajt ma' persuna ma' waħda mara illi bdiet tiġi laqat illi norganizza darba fix-xahar ta' talb ta' fejqan u katekeżijiet fuq il-kelma tal-Alla. U f'nofs il-mixja li bdiet tagħmel inqalet ċirkustanzi fil-ħajja tagħha fejn żewġha wettaq adulterju u tellaqgħu moħra. U frott il-mixja li kienet qed tagħmel titlob fuq il-kelma tal-Alla bis-sapport ta' aħwa fi grupp żgħir ta' nies. Baqgħet tittama li żewġha jiġi kontra l-pariri li ta' kulħadd inkluż qassisin. Tipo ħi, ma jridx jaf, pruvajna nkellmuh, mhux tagħmel. U di waħedha, meta jindilkom waħedha. Baqgħet temmen fiż-żwieġ tagħha għaliex temmen f'Ġesu u kienet ċara li għalhekk. Umanament ma kien hemm l-ebda sitwazzjoni għal xejn se temmen. Ġifieri dan għalli bila ma waħda fl-istess raħal fejn tgħixi u ma rjiex hemm stess. Ġifieri kienet taferita kull darba li toħroġ u n-nies jgħidula x'inhu jiġri u kulħadd taqta' jisek bla bla bla. Waħedha baqgħet temmen li r-raġel jista' jiġi lura u titlob għax nafa. Titlob quddiem Alla waħedha Isabella tistħi tgħid li għadha temmen anke fil-Knisja ta' ma n-nies li tmur titaqa' magħhom fil-Knisja. Però l-mulejt tal-tagħha semma SSTA tittama kontra kull tama, illum lura ma' żewġ qiegħda. Waħedha baqgħet temmen fiż-żwieġ tagħha. U biex nemmnu hekk San Pawl għandu espressjoni jgħidilna il-boloħ tal-Alla. Smajtuha di fil-Bibja qiegħda. Il-boloħ ta' Kristu. Li tkun nisrani tkun iblaħ SSTA illum jekk iblaħ. Ġimgħa għaddiet Malta fl-eżerċizzji qedtilhom din l-esperjenza ta' wieħed fl-Amerika.
kienu jgħidulu li blaħtalla. Għaw kiteb t-shirt, għallom I am God's fool. Mbagħad wara kitbilhom, whose fool are you? Għax aħna kollha boloħ ta' xi ħadd fil-ħajja. Kulħadd għandu l-bluwa tiegħu. Imma biex tibqa' temmen u fid-dinja tal-lum tkun li blaħtalla. Eżistijaj. U meta tħossok li blaħtalla, ejt okej. Ejt okej. Abram kien. Abram il-Bibja tgħid meta ġismu kien tajjeb daqs il-mewt ta' Alla ta' ħiben. Sara l-mara tiegħu meta Alla wedhom li ħajkollhom tarbija u kienu anzjani, il-mara tiegħu taf x'għamlet balla fil-Bibja? Fil-Bibja qegħdin tadaw. Daħqet balla. Sara daħqet balla. Dak kollha kap titħaq balla, itħaq ukoll. Di fil-Bibja da Sara kamlet. U hi kienet ħadd tipprova tellef fil-Abram li jemmen. Mhux għax kienet marata. Għax ħafna drabi n-nisa jiġbru l-irġielejn Alla. Imma dina kienet illi ġellu ma jemminx. Daħqet balla. Kif jista' jkun qaltlu Abram? Tant m'emminitx illi Alla ħajtihom tarbija fl-ansenità tagħhom, qaltlu isma' Abram inti temmen li dan Alla tiegħek għallek jekk u trid tarbija. Jiena ma jistax ikolli tfal, imma inti daqshekk iblaħ li temmen li dan Alla li kelmek. Ħanilek x'tagħmel ħani. Aw Ħagar, is-seftura. Have a good time tagħha bil-lejta jkollok x'taqsam magħha u tik tarbija U inti tkun kuntent li għandek il-baby li Alla wedek u l-blaħ ta' Abram hekk għamel għax meta tisma' mill-mara xi kuntent tax-xaqa. Imma insomma dik brackets. Jiġifieri dan hekk għamel, mar kellu x'aqsam mas-seftura ma' Ħagar u kellu l-baby. U dik kuntenta rajt x'għandek dak li Alla tak u Alla kelmu għallu gaj. Għalli mhux il-dak wettek ta'. Għallu dak xorta jben u mbirku. Imma jien li belna wettek jien. Mhux dak li ġibt int kif ridt int. U għalaqlu ħalqu, u għalaqlu ħalqa. U kellhom it-tarbija eżak minn Sara fl-anzjanità. Dik li daħqet balla Alla juża biex iġib il-weda tiegħu. Ara kemm hu fidil il-Mulejmana. Meta tħossuk waħdek. Hemm ċirkustanzi jekk teżisti. Però meta tħobb di fondo. Jien taf kemm talmuni l-ġenituri. Talmuni tumiljawni. Intom talmuni kif inkun saċerdot. Mhux jien nallem lilkom kif tkunu miż-żewġin ta'. Onestament ngħidilkom jien minn xejn zero. Intom talmuni. Meta pereżempju nintaqa' l-ħabs u ċempilli xi ġenitur xi jom u inti tkun qed tisma' fuq il-midja bit-taħwit kollu li jkun qed jagħmel dal-imbierek jew l-imbierka. U kulħadd jaqlalu jew jaqlala jew ma nafx xiex. U mbagħad iċċempillek u tgħidlek fader dak ibni. Tgħidlek dik binti. U jiena qalb tom għandi. Qalb ta' missier. U xi kultant tgħid di waħedha għadha temmen f'dat tifel. U forsi tistħi tgħid u lili tgħidli ta' żarda x'fader forsi nifhimha. Forsi ta' x'għandi d-difetti tiegħi. Tumiljani jiena, ngħid tara di. Tkun missier li tħobb daqshekk li tibqa' temmen f'ibnek meta ħadd m'għadu jemmen fih. Kemm għandna bżonn minn din il-blue eyes tiegħi li nibqgħu nemmnu bħala Abram nittama kontra kull tama. Dan li għamilna Sara? Dan l-fidi tagħna daw l-azzjonijiet li għamel Bartilmew. Bartilmew meta emmen fi Kristu li jista' jfejqu, Ġesu meta sejjaħlu u dan neħħa l-mantar qabes u mar, Ġesu qatt ma qallu li se jfejqu, tant li wara qallu xi tridni nagħmellek. U meta neħħa l-mantar tafu x'għamel? Stupitaġni u ġennata waħda jwana għamel da Bartilmew. Ħanidilkom għaliex. Għax dak il-mantar kien qisu is-security card tas-social service. Illi tista' tmur u tuk l-affarijiet b'xejn. Aħna x'għandna l-karta roża, jiena m'għandix issa, ġifieri quddiem forsi jkolli. Imma jiġu anzjani bil-karta roża mur inġib mediċina b'xejn mingħand il-gvern. Jekk ma jkollix dik ma jtuwilekx. Għax dik turi li inti għandek dritt għalija għax vera għandek bżonn. Tajjeb? Dan il-mantar hekk kien dak iż-żmien. Jagħtik id-dritt li tista' tittallab. Dan neħħih il-mantar. Kieku Ġesu ma fejqux, x'kien se jagħmel? Immaġinak tiġi titlob il-mulej fejqek, tmur pellegrinaġġ Lurd biex tfieq. U qabel ma tagħmel hekk,
taqbad il-karti li għandek biex tuk il-mediċina b'xej u tarmija. Mux jentukom għamlu hekk. Imma biex tifmu x'għamel dan, kemm kien iblaħ. Kieku Ġesu ma qallux illi ħanfejqek. X'kien se jagħmel dan? Laqas seta' jmur jittalla plura. Ara xatta fidu xi blu ara kemm hemm dal-bniedem. U waħdu hemm din għax ħadd ma qallu li Ġesu ħajfejqu. X'ma jgħidlu Ġesu l-fidi tiegħek fejqetek? Daw l-attitudnijiet li għandna bżonn mhux biss it-talb. Eżistijaj. L-attitudni li ma naqtax qalbi. Nittama kontra kurtama. Anka meta kollox jidher kontra u nibqa' waħdi, nibqa' nemmen. U eżistijaj, aħna l-hemmhekk mixxina. Aħna ta' għaddi żmien il-komunitajiet insara qed isiru iktar fin-numru inqas. Kull ċensiment li jsir tal-qudies in-nies dejjem jonqsu mhux iżdiedu għadi. Iġifieri li tkun nisrani ħadd tispiċċa dejjem aktar temmen waħdek. Tħossok li blaħ. Anka fuq ix-xogħol. Anka fil-familja tiegħek stess. Tħossok iblaħ xi drabi. Jiena naf persuni li jisftu irġiel. Għandi problema bil-sini, jiena lejċu tinaqlibhom, they are ashamed, dak li ngħid, mhux jistħu daycares, they are ashamed. Jilbsu ċurketta tattiċ. Għax fl-ambjent li jkunu, kulħadd li tibqa' juru li huwa cool. Li qegħdin f'relazzjoni ma kollox huwa flax, relax. Taf x'int? Allura nistħinu li jien kommetti tlaqas iċ-ċurketta tattiċ minn ilbes. Anka dawn l-affarijiet sempliċi eżistijaj. Uħut minna ħanibqa' waħedna nemnu fihom u nagħmluhom. Le mixin, il-realtà, m'għodux nitkażaw. Biex nippuntaw subajna, il-mistoqsijiet fuqna rridu nagħmluhom mhux fuq dawn in-nies. Jien kif ħanejx f'din it-tip ta' kultura u soċjetà, jien se nibqa' nemmen f'daw iċ-ċirkustanzi. Hawn fuqna qegħdin nitkellmu. Ħankun jien dak li nibqa' nittama waħdi jew ħanirraġuna bħal kulħadd, hopeless, m'hemmx tagħmel, jien waħed minnhom. Imbagħad għandna bżonn eżistijaj f'sitwazzjonijiet jibsa wkoll, mimlija fuq il-kelma tal-Alla, li naħsbu b'mod pożittiv. San Pawl fil-Tratiju il-Filippin kapitlu 4 jgħidilhom hekk dil-komunità. Ħuti f'dan għandkom taħsbu. F'kull ma hu veru, f'kull ma hu xieraq, f'kull ma hu ġust, f'kull ma hu safi, f'kull ma jiġbed l-imħabba, f'kull ma jistħoqlu l-ġieħ, f'kull ma hu virtu, f'kull ma ħaqqu t-tifħir, f'dak kollu aħsbu. U kull ma tallimtu ħadtu minn għandna u smajtu rajtu fina għamluh. Alla taslim ikun magħkom. San Pawl jagħmel lista ta' affarijiet pożittivi u sbieħ li aħna għandna naħsbu. Kull ma hu veru, kull ma hu xieraq, ġust, safi, jiġbed l-imħabba, jisħoqlu l-ġieħ, il-virtu, it-tifħir, f'dan kollu aħsbu. Uħut minna sistijaj, il-ħsibijiet tagħna huma ġenerati minn negattività ta' dak li nisimgħu, ta' dak li naraw, ta' dak li nħossu. Fuq il-television, fuq il-medja, fl-aħbarijiet u fid-dar. Kif iddoq in-nofsija, ma nafx intom, imma fejn kun jiena, taf xi kullu l-mistoqsijiet, kemm sabu, kemm fiqu, kemm mietu. Ma nafx intom, ma jinek. Kif iddoq in-nofsija, mela ħanibdew, kemm sabu, kemm fiqu, kemm mietu. U dal-jumej, ir-rekords inqabżux. In-nofsija tfisser saret, qabel kienet tfisser l-Angelus, ngħidu 3 darbiet. L-Angelus 3 slimiet. Issa ndaw, l-Angelus modern huwa kemm sabu, kemm mietu, kemm fiqu. Dak l-Angelus sar. Imma kien biex fuq nitolbu, ħanaraw kemm sabu, kemm fuqu, kemm mietu. Imma moħħnek sar jirraġunaw. Hekk sar. Il-mentalità. Fuq hekk naħsbu. Immaġina kieku inti f'nofżan kollu tibda titkellem fuq affarijiet sbieħ. Jaħsbuk ġejt Apollo 13 fuq il-qamar. Ma nafx ġara, space yacht. Però kemm għandna bżonn anke f'dan iż-żmien eżistijaj. Il-kapaċità tan-nisrani, il-nisrani għandu saqajh mal-art iktar minn kulħadd u qalbu fis-sema. Mhux maqtuħ mill-ajru. Saqajna mal-art konkreti. L-affarijiet narawhom, però ma ngħixux bihom, dik id-differenza. In-nisrani jara, però ma jgħix bli jara. Jgħix b'xi ħaġa oltre, jgħix bil-fidi. Eżistijaj. Jekk naraw it-taħwit ma ngħixux bit-taħwit. Nejxu bil-fidi li tissupera dak it-taħwit kollu. Aħna faċilment li nibdew naħsbu bin-negattività li nisimgħu naraw kontinwament fil-ħajja tagħna. U mbagħad spiċċa inti stess toħloq kliem negattiv anke fid-dar.
Issejt il-verità. Ma tħossokx f'gat tgħix ma' xi ħadd kollu negattiv, issa toqgħodux tbaxxu raskom jekk xi ħadd minnkom hu hekk u ġildu ġilda d-dar mhux hawnhekk. Imma Ġesu tiegħi tifgata, jien ma nafx kif ngħix kieku nkun onest. Meta tisma' negattività biss, ma tarax waħda tajba Ġesu tiegħi, kollox. Kollox, jiġifieri li x'kien ħaġa irid tajba ta' imma ġiet lemma l-grazzja t'Alla. Għala ħalqek, ejt it-tajjeb għall-mument. Limma naraw darb'oħra. San Pawli tinnaħsbu f'dak li jisowwa. Il-kapaċità għajnejna kemm għandhom bżonn ikunu bħall-X-ray jew l-MRI. Il-kapaċi naraw il-fond ta' żbuħija u mhux in-negattività. Nisrani li fuq fommu u fuq moħħu, fuq iż-żwieġ tiegħu il-familja u wliedu hemm negattività biss, għandu problema serja malla. Għax ix-xitan iġrek tara l-ħażin biss. Xitan. Ġesu anka qudiem l-iktar persuna li ħadu quddiemu qabduha fil-fatt fl-adulterju biex jikkundannawha. Ma komplix magħhom Ġesu tiegħi. Kien kapaċi jara s-sitwazzjoni mill-lenti oħra differenti. Ieħor ama San Ġwan kapitlu 9 għallulu dan min dineb u jew il-ġenituri tiegħu biex dan ama. Għallulhom law laqas il-ġenituri tarawhomx hekk l-affarijiet. Din hija l-glorja t'Alla, ama l-glorja t'Alla, iva, ama l-glorja t'Alla, għasen fejqu. Di ċirkostanza ħażina jien se noħroġ xi ħaġa tajba. Lazzru, imut, kulħadd jibki. U Ġesu jgħidilhom din mewt ta' glorja t'Alla, x'hija glorja t'Alla qalbit li ftilħija, x'trid tgħidli. Qed jistedinna narawha differenti r-realtà. Għax minn din mewt se toħroġ il-ħajja, se juri lilu nnifsu minnu f'di ċirkostanza jibsa. Din iż-żboħija tagħna eżistijej. Li l-momenti jibsa jsiru momenti ta' rivelazzjoni ta' Alla. Li fil-momenti jibsa, meta naħsbu fis-sabiħ u t-tajjeb, aħna kapaċi noħorġu t-tajjeb, int toħroġ mill-bniedem dak li taħseb dwaru. Jekk jien naħseb in-negattiv fuqek, in-negattiv ħa noħroġ minnek. Jekk jien naħseb is-sabiħ dwarek, is-sabiħ ħa noħroġ minnek. U xi drabi konna bżonn li aħna nemmnu f'xulxin, il-Papa matul dar-Randan talebna biex nieħdu l-fidi t-tama u l-imħabba mhux biss falla ma f'xulxin, li nemmen fik, li nafda fik u li nħobb lilek. Xi drabi jiena rrid nemmen fik u nara s-sabiħ fik meta inti m'intix taraħ. U jien noħorġu minnek minkejja li int m'intix temmen. Kemm għandna bżonn din il-ħaġa sistijej. Mhux speċjali f'sitwazzjonijiet li nkunu pożittivi b'dan il-mod. Quddiem persuni li ġew abbużati. Per eżempju, persuni li inti ħabbejt il-mara, raġel li dan meta kien żgħar kien bullied, kienet buliddi. U allura moħħa dejjem jirrepeti l-kliem tal-bullying tal-iskola jew tad-dar. Għax il-ġenituri qablitek ara huk, ara oħtok, u inti drajtek. Li int m'intx bħal huk għal oħtok, inti l-ar minnhom. U allura din tibqa' tqum minn mument għal ieħor għax jien m'iniex tajba daqshija, jiena ma rnexxilix daqskuti. U jiena xi nħobbok u żewġ ngħidlek le qalbi int għandek is-sabiħ tiegħek u tqabbel lilek nifsek ma' ħadd. U rrid nibqa' ngħidilek jien meta int ma temminx fiha. Imma jiena x'ħabbejtek nara kieku x'qed nagħmel miegħek qalbi. Mhux inkompli nżidlek ma' din il-ħaġa. U b'mod ġenwin. Jiena l-ħabs nħobb ngħidilhom fil-midneb irrid nara l-qaddis u rrid noħroġ il-qaddis minn ġol midneb. Dak hu xogħol bħala qasis. Tifhmuha? Fil-midneb irrid nara l-qaddis. U l-missjoni tiegħi li noħroġ il-qaddis minn ġol midneb. Mhux sabiħ hekk. Flok toqgħod tara l-ħażen fin-nies, tara t-tajjeb u toħroġ lilu. Il-kelma edukazzjoni bil-Latin fisser educere. Aħna edukazzjoni ħadnija, informazzjoni li titfa' fin-nies. Ħadnija minn sieqa, L-edukazzjoni vera mhux iddaħħal fil-bniedem, imma x'toħroġ mill-bniedem. X'temmen li hu u s-sabiħ li toħroġ minnu. X'qed toħorġu minn xulxin fi żwieġ tagħkom. Il-bniedem tal-fidi li jara l-pożittiv ma jfissirx li l-negattiv ma jarax ta'. Imma għandek għażla kif tħares lejn l-affarijiet. X'qed noħroġ minnek jien? Aħna l-kollha nattajbu l-ħażin, naqblu, tista' ma taqbilx xekki, jekk ma taqbilx għandek problema.
Jiena rrid niddeċidi se noħroġ minnek. Il-ħażin faċli kulħadd joħorġu minna, minn dik in-nażar. Jiena l-ġenituri nħobb ngħidilhom meta tfal jexquha, l-ewwel għandquhom ejduhom tħobbuhom u mbagħad tikkorreġuhom. Aħna nagħmlu bil-maqlub hu. L-ewwel nikkorreġuhom u mbagħad wara l-korrezzjoni ngħiduhom nħobbuhom bil-maqlub. Mela dak jifhmuha, dik f'moħħok qiegħda. Tis mhux ħajfmek. L-ewwel ħobb u mbagħad tikkorreġi. Għax jekk toħroġ is-sabiħ mill-bniedem. Meta jħossu sejf miegħek. Meta tara s-sabiħ u l-pożittiv, persuna tħossha komda, jiena ċerti nies ngħidulhom tħossukom komdi tiżbaljaw qudiemi. Ġieli nkun għaddej minn x'imkien u xi ħadd ikun se jidej. U mbagħad jaqbad xi ħadd jgħidlu qalaqlu hawn il-fader. Iweġġani mhux għax jidej dak il-ħin, għax ma jidejx qudiemi. Għaliex xi tfisser li ma jiżbaljax qudiemi? Mhux komdu jgħidha. Mhux komdu jkunu anke fl-iżbal tiegħu. Meta aħna niżbaljaw Alla jala għajnejh u jinħeba, il-mulej miegħek ikun meta tiżbalja ta' magħna. Dak jemmen li jiena nħobbu anke kiedej qudiemi. Di, x'jiġifieri tkun pożittiv f'sens bibliku? Bid-daw tal-kelma tal-Alla. L-tfal milux intqajt ma' missier. U vera, tpaxxejt nisimgħu. Għalli fader ħidin intant għandi relazzjoni tajba mat-tifel. Illi nhar ta' tnejn jiġi jgħidli x'ħawwat fil-weekend. Jekk kellu x'aqsam ma' tfajla jiġi jgħidli. Jekk qalli bal ma nafx min jiġi jgħidli. Ma jfissirx naqbel miegħu. Jekk ħad droga jiġi jgħidli. Għalli però miegħi jħossu komdu li jiġi jgħidli. Et wow, dik relazzjoni. Issa da mhux xi ħadd li qod irrewaħlu taw kollox tajjeb. Imma jħossu sejf ma' missieru. Għax missieru kapaċi mill-ħażin joħroġ xi tajjeb tibnu. Di l-fidi. Di l-fidi li għandna bżonn eżistijaj. Li ta' minna nsara. Kemm sabiħa. Ħaġa oħra li għandna bżonn nitalmu fi żminijiet ibsa eżistijaj. Hija illi jien ma nistax nibdel il-ħaddieħor, imma nista' neffettwa l-ħaddieħor. Aħna Ġesu qatt ma batna biex nikkonvinċu lil ħadd. Jekk issibuha fil-Bibja jew ruwieli. Ġesu qatt ma lilna morru konvinċu l-ħadd. Inħobb nidel qassissin jiena di. Għax di tallimta b'esperjenza tiegħi. Meta tipprova tikkonvinċi l-martek u l-żewġek u l-wliedek biex jitbidlu, niggarantilek li l-unika persuna li ħad titbiddel hija int u ħad titbiddel għall-ar u mhux għall-aħjar għax ħad tifrustra ruħek. Jiena meta darba minnhom kont qed nitlob u fit-talba raft quddiem Ġesu, Hayden, int ma tista' tibdel il ħadd, sirt l-iktar qassis liberu. Li ngħid li għandi ngħid eżistijaj. U ngħid il-verità kif inhi. U jgħidu xejdu purament ma jinteressanix, għax jien ma nista' nibdel u nikkonvinċi lil ħadd. Ġesu batna inxandru. Ngħidu l-verità, inxandru lilu l-Vanġelu tiegħu. L-uniku wieħed li għalinna jiġi jikkonvinċi huwa l-Ispirtu Santu. Alla nnifsu. Meta jien nipprova nikkonvinċik, qed nieħu post Alla, jien ma nista' nikkonvinċi lil ħadd. Darba ġie wieħed raġel, wieħed mill-iktar nies li għamil li ġid f'ħajti. U ġie kont qed nippretka x'imkien u wara qal li Fader Hayden qed hija. Għalli xina smajt bik tali tħobb tipritka bla bla bla, għalli però ġejtu mal-qatni f'xejn. Kemm ma sabiħ dak ir-raġel li ġie qal l-verità. U ta' kemmeni ma li hemm biex nimpressjonak qalbi jew biex noltok f'xi ħaġa. Meta ħielsin milli nippruvaw nikkonvertu u nibdlu n-nies u nikkonvinċuhom, meta kull ma trid tagħmel huwa tħobb u tħalli biss l-imħabba tibdel, tkun liberu, kapaċi tistenna, ma tistennix riżultati immedjati. Jiena nħobb, nipriedka tfisser tħobb, dak li tfisser. Li tipriedka tfisser tħobb, għax li tħobb hija parti minna li tit il-verità. Xi drabi tħobb tfisser tagħmel affarijiet oħrajn, manka x'għandha l-kelma tal-Alla hija ta' mħabba xejn aktar. Mhuwiex ġobb. We're called to love, bħala saċerdoti. U x'għandha bil-ferħ. Tolqtok, ma tolqtokx, nagħmel kumedja nagħmilha so what? Eżif tagħmel differenza kif inħobb. Xi drabi l-imħabba tagħmel ġennati, ma ġibix tajba, b'daqshekk.
imma ħelsin minn realtà rrid nibdlek ta' bil-fors, rrid inġibek kif iridek jien. Sistijaj, fil-Bibbja tafu x'inhu d-dnub tal-idolatrija? Ara taħsbux li huwa taqbad xi stat toqgħod ta' durata? Id-dnub tal-idolatrija huwa dan. Alla lilna ħalaqna fi xbija ta' min? Hello? Tiegħu, rajni għal-bieraħ. L-idolatrija taf x'inhi? Li jien nagħmel lilek marti fi xbija tiegħi. Jiena nagħmel li nifsi Alla, noħollok fi xbija tiegħi. Kif? Għax iridek issajjar it-torta kif kienet tagħmilha ommi. Se kinti ommi. X'interessani ommok kif kienet tagħmilek it-torta hi. Ma kas misek qajtant ommok u toqgħod tidilbek ommok. Tajjeb, misek ma żewġ lili. Għax il-mammi jekk kienet tgħaddihom il-ħwejjeġ, mela ħwejjeġ kant martek hija xi mhux hekk ngħaddihom ta' Tlidi titta minni ommok, eżiv, jina ommok. Rajna l-ommok. Dik, ek. Hija eżisti, dik hija l-idolatrija, irrid namlek xaħat ieħor u mhux dak li intint. U namlek fi xbija tiegħi, kif toġob lili. Irrid nibdlek, hekk. Kollox kif toġob lili. Jien għandi minn dawn l-affarijiet għalhekk nirahom fin-nies għax qegħdin fija. U kieku tgħixu miegħi minn dejjaqkom. Jiena kollox kif irid jiena, jekk meta naħsajjar, meta niekol, għandi daqsxejn fi-stazzjonijiet irid kollox anke n-nies impoġġihom kif irid jien kieku nista'. Imma rħila l-kappillan qed jagħmel għodi. Ġifieri, imma dajt ngħidlek qegħdin fina ħi dawn l-affarijiet. Qegħdin fina u tinkwetawx għax dawn mutu 3 ijiem warajk. 3 ijiem warajk tittamel funeral ta' dawn l-affarijiet. Daqs kemm qegħdin fina u għaxin ngħiduhom, però jew ninħelsu. Il-fidi tagħna titteħlisna. Mod speċjali minn dir-realtà li jiena rrid nibdlek bil-fors. Kważi kważi nneħħilek il-libertà. Irrid nagħmlek kif irridek jien. Eżistijaj, Alla biss jibda l-qalb il-bniedem. U Alla ma jibdilniex kif irrid u lanqas ta'. Alla jagħmel mixja magħna biex jitrasformana fl-aħjar li hemm ġewwa fina. Però di l-attitudni li rrid nibdlek bil-fors, li rrid nagħmlek kif irrid jien, li tittonxar il-ħwejjeġ kif irrid jien, tissajjar kif irrid jien, titnaddaf kif irrid jien, tittixtru l-affarijiet tad-ditta li rrid jien, tittixtru l-aġin li rrid jien. Kważi kważi anka nitfnek kif irid jien, jekk kim mutqablek nini għax jien nitfen lilek, ma titfinniex kif trid int. Eżisti, irridu nkunu konxi u attenti illi daw l-attitudnijiet xi drabi rridu nirrealizzaw kemm għandna attitudnijiet li naħduhom for granted illi dawn mhumiex attitudnijiet tal-Vanġelu. Il-fidi mhix biss it-talb. Il-fidi tissir attitudni. Attitudni oħra li aħna għandna hija xi drabi li ma naċċettax id-difetti tiegħi. Mentri l-bniedem tal-fidi huwa umli, jaċċetta d-difetti tiegħu. Id-difetti ma jagħmlux persuna ħażina taħi. Li inti limitat u limitata. Li int ma tafx kollox, ma tistax tagħmel kollox, li ma tlaħħaqx ma kollox. Darba tqajt ma' waħda mara kelli bdiet nisplodija. Għax di kull darba li jiġi r-raġel id-dar, Alla ħarżiba bil-qiegħda, għal titqum tnaddaf. Biex ma jaħsibx li ju kien ix-xogħol u qiegħda dar ma tagħmel xejn ċipoġġi. Sulla miegħi kieku jrid jgħix dan ħanrih. Tarrax, noqgħod relax anzi mpejjeb sigaret fuq it-televiġin msaqajja fuq il-poltruna meta jiġi jekk jagħmel li hekk. Mela hekk. Imma ġifieri, u jekk ma tlaħħaqx x'in il-problema? X'in il-problema li ma naċċettawx il-limitazzjoni ta' xulxin? Sem stajt, saw stajt. Saw nista' nlaħħaq. Moħħi mhux intelligenti daqs tiegħek, x'in il-problema? L-ikbar għaref dak li jaf li ma jafx. L-ikbar għaref dak li jaf kemm ma jafx. Min jaf kemm jaf għandu problema. L-ikbar għaref hu kemm jaf li ma jafx. Ma nlaħħaqx miegħek. Ma nlaħħaqx ma' tfal għax huma marru l-università u jiena trabbejt fl-għalqa. What's the problem? X'in il-problema? Naċċettaw il-limitazzjoni tagħna fil-ħajja eżistijaj. Din hija l-umiltà li Ġesu kellimna dwarha fil-Vanġelu. Naċċettaw
il-limitazzjonijiet tagħna. Darba minnhom Ġesu jmur jiltaqa' mal-mara Samaritana f'San Ġwan kapitlu 4 fl-ofsinhar il-Vanġel jgħid għajjien kif kien poġġa bil-qiegħda ħdej il-bir. Għajjien. Da mhux Superman għal vorja kien Alla, ejja jimxi. F'nofsinhar ejja, m'għamilx tal-hero baqa' għaddej. U fil-limitazzjoni tiegħu għax hija tikkonverti persuna. Il-limitazzjonijiet tagħna huma possibilità li jaqduna aktar għax min minna huwa superhero SSTA. Kemm hu sabiħ illi persuna tħossha maħbuba fil-limitazzjonijiet tagħha, mhux f'dak li hi kapaċi tagħmel, f'dak li mhix kapaċi tagħmel. Tapprezza dak li int m'intx kapaċi tagħmel u ma taraħx bħala ħaġa ħażina. Tapprezza f'martek u f'żewġek dak li mhumiex kapaċi jagħmlu u ma taraħx lil mara ma ssajjarx it-torta bħal ommok hija grazzja mhumiex disgrazzja. Kapaċi napprezzaw dawn l-affarijiet. Alla kimxi magħna ta'. Il-limitazzjoni Alla li hu bla limitu sar bniedem biex ikollu limitu. Bħala bniedem ma jistax ikun kerċem u Malta fl-istess ħin. Kien jimxi, kien jgħajja. Il-limitazzjoni ssir valur. SSTA. Dawn huma l-attitudnijiet li għandna bżonn fil-momenti qiebsa ta' żwieġ u tal-familja. Imbagħad għandna bżonn attitudni oħra li nemmnu SSTA, li nemmnu li l-imħabba hija l-aqwa arma li għandna. L-aqwa waħda. SSTA, l-aqwa waħda. Fil-Knisja bħali tisimgħu taraw skandli. Daqqa skandlu sessuali, daqqa skandlu tal-finanzi, tal-flus, bħali taqraw l-aħbarijiet intom Malta u barra, ġifieri. Però l-imħabba hija aqwa mill-iskandlu. Il-qdusija hija aqwa mill-iskandlu. SSTA. Irridu nemmnu li anke hemm xemm fi żwieġ tiegħi l-imħabba hija aqwa minn kollox. Aqwa mid-difetti, aqwa mill-iskandli ta' bejnietna, aqwa mill-ġlied u d-disgwit. U qudiem din il-ħaġa li nemmnu li l-imħabba hija aqwa minn kollox SSTA, nixtieq inħeġġiġkom minn qalbi għal grazzja tal-maħfra fil-familja tagħna u nagħlqu biha. Għaliex iż-żwieġ jibda bl-imħabba imma jitkompla bil-ħniena. Qatt tinsewa, iż-żwieġ jibda bl-imħabba u jitkompla bil-ħniena għaliex meta ngħixu kuljum taħt saqaf wieħed, meta jgħaddu snin fir-relazzjonijiet tagħna, jibdew deħlin il-weġġat. Ejja ma ngħixux f'illużjoni. Tgħix flimkien tfisser ukoll inweġġek. Jekk taħseb li mhux hekk qalbi hi tgħix fuq l-qamar inti. Dal-aħħar rajt xi ħadd li xi biljonarju irid xi sitt min nies iħallsilhom ħajmorru fuq l-qamar. Hawn xi erba' minnkom tistgħu tmorru fil-każ għax ħajħallsilkom hu. Ġifieri jekk ma durux morru fuq l-qamar qogħdu hemm spejzjaw, iduru, jew ħudu daqsxejn marijuana u qogħdu hekk xi hemm xi kejk tal-ħaxixa, għas kif tissejsjaw ruħkom. Millum fil-parti tat-tieġ tal-Mamudija tal-Griżma fil-fest issibhom, tinkwetawx. Ġifieri. Imma dawk hemmhekk tħossok hekk spejzjat. Tgħix flimkien tweġġa' qalbi. Fejn hemm in-nies jgħixu flimkien, iweġġu xulxin, hija parti mill-ħajja. Ġifieri l-ewwel ħaġa, anke quddiem il-weġġat li konna, il-problema hija li nippretendi li qatt ma tweġġani. Hello? Dal-pretenzjonijiet neħħuhom. Anke minna, toqgħodx tippretendi x'inqas mhux ħan weġġek. Għamiltuna wis fuq pedestal SSTA. Maħniex. Nista' ddemmu l-laħam li jgħalmu li għamlilna sejħa. U jalla nkunu qaddisin kif iridna. Għal-ġittakom u għal-dusija tagħna. Pero we are saints in the making, maħniex lesti. Naħħuha din l-illużjoni li ħadd m'għandu jweġġani. Naħħuha l-illużjoni li għax tħobbni ma tweġġanix. Alla bissu hekk. Aħna bnedmin inħobbok u fid-djufija tiegħi ħaweġġek. Xi kuntat mhux fid-djufija tiegħi fis-supervija tiegħi. M'hemmx tagħmel. Imma l-illużjoni, il-gidba, il-qamar illi għax ninħabbu ngħixu flimkien mhux suppost weġġani, itfgħu l barra. Tgħix flimkien equals xi darba se nweġġek, xi darba ħadd weġġani. Mhux biss nammetti li inti ħadd weġġani, nammetti li jien se nweġġek. Nammetti li jien se nweġġek. Inkun umli mhux superf,
Inweġġek u nibqa' ngħid li t-tortijek. Dik tiġi manipolazzjoni tal-moħħ u tkisser in-nies. U toqgħodux bi kbira li inti weġġajt il-martek u l-żewġek, x'tippretendi li int qalbi? X'taħseb li int? Id-bniedem midneb tad-demm u l-laħam. Tweġġa u tiġi mweġġa. It's life. Hija parti mill-mixja tagħna, mill-proċess tagħna. Eżisti. Aħna Ġesu għalfejn ħallina l-qrar. Għax nibqgħu nwaqgħu. Minkejja li aħna mamdin, minkejja li mixjin warajh. Ġesu ma jippretendix li nitolbu maħfra darba u daqshekk, qatt ma ħanerġa' nagħmluha. Jagħmel hekk il-mulej kieku l-qrar ma ħallihx. Alla tant jafna li ħallina l-qrar. Għax jaf li ħanerġa' niżbalja u nerġa' mmur. Ma jimpurtax. Mela eżisti, inneħħu l-illużjoni li għax l-imkien mhux suppost weġġani u li jien mhux suppost inweġġek. Il-ħajja hekk. Però x'jiġri meta nweġġu xulxin insisti. Ġesu jagħmlilna mistoqsija. Trid tfiq. Stupida u mhux ovvju kulħadd trid tifiq. Le. Hawn min ma jridx ifiq fil-ħajja. Jien ħobb nirrakkonta diversi drabi min jafuni jismagħha. Darba ġie wieħed raġel biex nitlob miegħu ħalli fiq minn daru, kien boarded out weġġa daru. Biex il-mulej jagħmel miraklu jfejqu għax kellu problemi b'daru vera. Qedlu nsaqsik mistoqsija. Għalli għajdli fader. Qedlu jekk Ġesu jagħmel miraklu miegħek u jfejqek. Inti lest li tmur lura taħdem? Għalli le ta' istadrajt ma naħdimx, qedlu tlaq l-barra. Inti ma tix tfiq. Biex hekk għax jekk tfiq titgħix tanfejja u mbagħad mur ix-xogħol. Aħna ħut minna ma rridux infiqu, ngħidu li rridu nfiqu, mela inti jaqbillek tfiq. Mhux jaqbillek toqgħod teqret u tibqa' sabbat saqajk dejjem, għax taf x'għamlit li ommok meta bdejna noħorġu flimkien, dejjem fil-kumma lesta, ħatalqalu ħalqu. Jaqbillek ma tfiqx ħalli dejjem ikollok risposta xtejt. Ngħidu li rridu nfiqu u ngorru. Imma di fondo ħut minna jaqbillhom joqogħdu hekk. ħalli dejjem jilagħbu l-logħba tal-vittma li ħasraw il-miskin. Għax billi ħasraw il-miskin ibqu tfal żgħar, nibku tnejn u nieħdu l-rridu. Terda, tibki, terda u tuħu l-botil u tuħu l-breastfeeding u kollox, uħud minna baqgħu hekk. Ma rridux nikbru. Trid tfiq, din Ġesu saqsija ta' mhux jien. Trid tfiq. Ara kux vera tfiq. U li tfiq tfisser taħfer fil-kelma tal-Alla. Il-qawwa tal-imħabba li taħfer. Ibqu emnu l-qawwa tal-imħabba tasal li taħfer eżistijaj. U taħfer xi tfisser? Taħfer tfisser nammetti li weġġajtni. Li ngħidu isu ma ġara xejn, forget it. Xiġifieri ma ġara xejn? Jekk weġġajtni ġara ħafna, mela jiena biċċa tal-art jew ma ġara xejn. M'hemmx fejqan mingħajr verità. Ġi saqalna l-verità teħliskom. Ħafna minna niġġieldu. Namlu ġematej ma nitkellmux. Mbagħad tinqala xi skuża biex nibdew nitkellmu, imma ġara qabel qatt ma tkellimna dwaru. Tasbu li daqshekk firna billi rġajna tkellimna, dik li weġġa mhux hemm għada. Qatt ma tkellimna dwarha, qatt ma tlabtek maħfra liha. Nirranġaw mingħajr qatt ma nitolbu l-maħfra. Tajba di. Ġesu mhux qalli hekk, qalli jew erru tolbu maħfra, nirranġaw kemm tridu, imma l-maħfra tolbuha. Irridu nkunu fi u rintulhom il-verità. Saqsi lilek innifsek kemm il-darba tlabt maħfra, jew l-affarijiet irranġawx waħedhom b'mod awtomatiku. Li taħfer tfisser eżistijaj illi nammetti l-ħażin li għamiltli, però minix ħantemmawlek ma' wiċċek. Dak li tfisser, nammetti. Mhux ħaloqgħod niskuża u ngħid ma nafx jekk weġġajtni. Issek persuna tak daqqa b'sikkina, issa kienx irrabjat, kienx aljenat, daqshekk ħadd tfiqlek il-ġerħa, għax toqgħod tgħid għax jaħasra kien aljenat, id-daqqa mhux fuq qiegħda issa. Biex taħfer tittejt, isma' kont aljenat u rrabjat imma l-weġġ hemmhekk qiegħda, il-ferita hemmhekk qiegħda fuqi, daqshekk mhux ħatfiq. Issa qlibtilix għax ma nafxiex, għax dik it-tantatek, għax l-oħra ma nafxiex. Jista' għandek raġun, ma jiena weġġajtli qlibtieli. Dik il-verità. Ma tfiqx jekk ma tkunx fil-verità fil-ħajja, però ma nżommix kontra tiegħek. Il-qawwa tal-imħabba twassal għal hemm eżistijaj. U biex naslu li bħala nies li nemmnu, biex naħfru rridu nitolbu grazza tal-Alla. U taf kif titlob meta għandek bżonn taħfer il xi ħadd, titlob hekk.
Mulej jien ma rridx naħfer. Mhux ovvja, tkun fil-verità. Mela meta tkun imweġġew kollha kap taħfer, tiżbrana jkollha kap titla taħfer, toqtol xi ħadd. Mulej ma rridx. Imbagħad titbiddel. Nixtieq imma ma nistax. Ħu żmien li għandek bżonn qalbi. Nixtieq imma ma nistax. Għax fil-li rrid naħfrilha u fil-li rrid insallaba. Fil-li rrid naħfirlu, fil-li rrid nitfnu. Ekk aħna, dik il-verità. U mallek titkun, ejt il-verità miegħu. Ma rridx. Nixtieq u ma nistax. Imbagħad tiret waħda mulej. Tin il-qawwa int biex bil-qawwa tiegħek naħfrilha. Bil-qawwa tiegħek naħfirlu, ma mhux bil-qawwa tiegħi. Dawn il-mirakli li jiġru, jien rajthom jiġru. Min jemmem dal-mod. Min il-fidi tiegħu hija konkreta, ankrata, min ma jgħix fil-qamar u fl-ispazju u naħsbu għax niġu l-Knisja suppost kollox dejjem hekk, le tiegħi. Imma titilfux il-qawwa tal-imħabba li taħfer. Intom miż-żewġin fil-Knisja ġbija ta' Kristu għedtilkom. Jekk ma narawx lilkom taħfru, kif ħanibqu nemmnu fl-imħabba li taħfer? Min ma jiġi xi fil-Knisja u jesperjenza l-imħabba fil-maħfra, fej sa jara mbarra jekk mhux fikom? Jekk intom ġejtu maħfura minn Alla tant, għaliex bl-istess maħfra rċevejtu ma taħfrux il-ħadd ieħor fi żwieġ u l-familja? U tiegħi fuq diversi livelli għandna bżonn maħfra fir-relazzjonijiet, maħfra fit-tfal, maħfra bejn l-aħwa fuq problemi ta' wirtu testamenti li ħalluna snin ġieli mifrudin u fiqrati. X'ħadna? Ir-reba, il-pika, x'ħadna? Mbagħad niġu l-Knisja u nitqarbnu mifrudin minn xulxin. X'ħadna? Titilfux din il-qawwa tal-imħabba li taħfer, din l-attitudni. Tiegħi. Illum rajna ftit attitudnijiet ibbażati fuq il-fidi fid-dawl tal-kelma tal-Alla. Il-bħar żbart il-mewrdu naqbżu nolow inneħħu, mhux biss nitolbu. Li wasluna biex nisimgħu l-kelma ta' Ġesu, il-fidi tiegħek fejqitek. Dan hu possibbli jiġri jekk niftuħ qalbna l-mulej, jekk nitolbu u jkollna attitudnijiet mibnija fuq il-fidi vera. Jekk il-bambiniri tagħna nagħlqu din il-ġimgħa, nittama li qalbna hija miftuħa nħallu l-mulej jaħdem magħna. Il-programm tagħna ħajkun hekk. Fis-7 għandna l-qudiesa, il-koppji nħeġġukom biex tiġu flimkien kif qegħdin tagħmlu anke dak li segwu inħeġġuhom li jiġu. Ħajkun hemm mument fejn ħanġeddu anke s-sagrament ta' żwieġ tagħkom u nagħmlu talba posta likom. Nitkellmu ftit ukoll fuq it-trasmissjoni tal-fidi fit-tfal f'ulidna, missjoni partikolari tagħkom. Min minnkom jixtieq jiena fis-6 ħankun hawnhekk sala San George Preka jekk fim sew skont il-kappillan qed li liva. Available għalikom, min jixtieq jiġi jitkellem, min jixtieq jiġi min jixtieq jiġi jitolbu u l-isbaħ nies li ma jiġux għal dan jiġi biex naraw wiċċkom mingħajr maskra ftitek u naraw wiċċkom nkun naf x'isimkom daqsxejn. Jiġifieri laxqatin intaqa' man-nies jiena mhux isna bdaba tħallna u tlaqna minn fil-ħadd imma m'hemmx tagħmel bħalissa kollox bil-maqlub, is-soltu ngħidu neħħi l-maskri selbes maskra. Qabel jekk ara kemm qedtilkom kunu negattivi. Illum jekk tkun negattivi hija tajba. Jekk tkun pożittiv ħażin. Ġifieri kollox qegħdin naqblu ma' paċenzja. Issa morru għax dejjaqtkom li sijan paċ. Glorja għal Missieru li bennu l-Ispirtu Santu. Itolbu għalija, il-lejli tajjeb.